Tlestew kważi l-ewwel fażijiet ta' xogħlijiet tat-tsuntir tal-Knisja Parrokjali ta' Siġġiewi. Dan it-tsuntir li għandu rabta twila mal-istorja tal-post iservi bħala l-aċċess prinċipali għall-Knisja ġara b'sarat estensivi matul iż-żminijiet anke minħabba interventi li ma kinux skont is-sena meħtieġa. Kien għalhekk li ftit żmien ilu ġie ffirmat ftehim ta' madwar €1,000,000 biex jibda x-xogħol fuq it-tsuntir tal-Knisja. Dan ix-xogħol huwa mqassam f'9 fażijiet biex biftehim mal-arċipriet tal-parroċċa il-funzjonijiet u l-andament tal-Knisja jibqgħu għaddejjin. L-ewwel fażi ta' dawn ix-xogħlijiet li hija l-ikbar u l-itwal fażi biex titwettaq tinvolvi l-bini mill-ġdid tat-tsuntir tal-Knisja Parrokjali ta' San Nikola fis-Siġġiewi li hu magħmul mill-ġebla tal-Franka u l-madum tas-siment. Ta' min jgħid li t-taraġġ biss ta' dan it-tsuntir jiġifieri minn barra l-pedament huwa ffurmat minn madwar 1200 biċċa. Fuq il-post tal-proġett One News tkellem mas-Segretarju Parlamentari tax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia fejn spjega li kif kien imwiegħed għaddej ġmielu x-xogħol biex titlesta l-ewwel fażi ta' restawr qabel il-festa tant maħbuba mas-Siġġiewin, il-festa ta' San Nikola, biex bekk l-attivitajiet kollha marbuta mal-festa inkluż il-pellegrinaġġ li jsir ta' kull sena se jkun jista' jsir u jitgawda b'mod sħiħ. Dan il-proġett miexi b'ritmu tajjeb ħafna u kif wedna lill-komunità tas-Siġġiewi illi l-ewwel parti ta' dan il-proġett tkun lesta għal festa żgħira u dan devota ta' San Nikola wettaqnija u nħares il quddiem sabiex ħafna ottimiżmu naraw it-tlestija ta' dan il-proġett mill-isbaħ sabiex jitgawda mill-komunità tas-Siġġiewi u l-kull min iżur din il-Knisja mill-isbaħ.